Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo nhar ma marx il-Parlament jivvota favur sitt liġijiet li ressaq il-Gvern immirati li jagħmlu riformi fil-ġudikatura, tisħiħ fis-saltna tad-dritt u l-governanza t-tajba. Minflok mar għal dan il-vot storiku, Arrigo għażel li jmur jikkampanja għal Adrian Delia sabiex il-kunsilliera jagħżlu li jmorru biex it-tesserati jivvutaw għal vot ta' fiduċja f'Adrian Delia. Fuq it-Times ġie rrappurtat li d-deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw lil Adrian Delia kienu irritati bin-nuqqas ta' vot ta' Arrigo. Insistew li dan ma kienx il-mument li Robert Arrigo iġib l-interess tal-partit qabel l-interess tan-nazzjon. Iżda mat-Times ukoll Arrigo qal li l-vot kien se jittieħed fis-7 ta' filgħaxija, iżda kellu żewġ attivitajiet politiċi fil-5 u fis-7 u nofs ta' filgħaxija. Qal li fl-aħħar minuta l-vot mexa għas-6 ta' filgħaxija u Arrigo ma kienx fil-Parlament, iżda kien għaddej b'attivitajiet politiċi. Arrigo qal li huwa għamel satejn sħaħ il-Parlament fl-aħħar ġurnata ta' ħidma parlamentari qabel mal-Parlament aġġorna għal vaganzi tas-sajf. Ma kienx biss Robert Arrigo li ma vvutax f'dan il-vot storiku. Id-deputat nazzjonalista Claudio Grek ma vvutax minħabba li kien imsiefer u Stephen Spiteri ma attendix għal raġunijiet mediċi. Frederick Azzopardi wkoll ma attendix hekk kif mhux jattendi l-Parlament minħabba li jinsab ma jiflaħx.